يلا الكولتن صابون تايبين يلا عملتو نقرا هين تا بريباراسيوني في المكان مع الفاميلي تاعكم ونمل الكلمة اللي عندي عليكم اللون في السبيرتو تاعي خاد انكوراجيكم خاد بريكم بالسريتا ونهجيكم من قلبي باش توزو الكلمة تاع المولاي هنطلبو في المكان اني طلبو مس اديس جراتسي تاع الكلمة اديس هديك مولاي احنا بالجوخ عليك كلمنا ودانا للزمين ودانا الحين اللي عنا في المكين كلمنا بالسبيرتو اديسياك بجلوريفيكا لازم اديسياك ومولاي جسو عمل منا داك اللي تريد انت انسي بخال ما نعملو كلنا وكل في الكومونيتا مولاي هنعملو كل في المكين كل خاطي عبات الببيا في دي عبد الببيا في دي كوم السستيس مية وهنعملو داك اللي احنا نحبو نعملو اسأل ريا تالفي دي يقول كل خاطي يدينا هنغنو زادين الببيا معكم اللو بالمالتي جراتسي جسو كل هات يايت ورايا كانتك البيبيا في ديك هيدا ورايا شرطة واحدة انتش خاطي تلف يس أريا تلفيدي ورا كلش منتش شا حاجة تجيت عشان احنا نريدو نستقروا شيايت المولاي كونتينوامنت من الكلمة تلا ملا كل هات يايت ورايا ديني يا الكلمة تلا يا كلمة قديسة كلمة اترنا وكلمة حية إنا لسنا الكلمة تال مولاي وقاتو قات تكتر مالا جانا استس نقبن كل استس اكتر في سنجز كريستو سبيرتو سانتو اللومناني اتيني ريفلاتيوني وكلمني وغراتسي مولاي انت تكمبلي ترانسفورماني وتعمل فيا ميراكلو هاي غراتسي جيسو اللي ما ملاب دسم فوق الاسم تياك انت الاسم اللي هو لولا الاسم هاليلويا غراتسي جيسو اللي الاسم تياك هو الرفوجيو تياي هو التوري تال هلسين تياي غلوريا لك مسا اديس غراتسي سبيرتو سانتو امين غلوريا المولاي ازيز اخوة بحال ما تعرفوا نشيق نعيد كلمة ħanitħafna kliem il-lejla, pero izmawni sewax ħanajdilku. Ovvjament, jina nitkellem mal-mulej kontinuament, nitkellem fl-spirtu kontinuament. Unħedġiċkom għal dak kollha li intom mamdi fl-spirtu santu, biex intom qattaw ħin, titolbu fl-spirtu santu, titolbu in tongues. Fl-ewwel Korintin kapitlu 14 tgħidlek la twaqfux lil min jitkellem bil-lingwi. U Pawlu jgħid li meta nitkellem bil-lingwi, hemm lingwa ta' lingwi l-indi tkun qed indirizza poplu jew persuna mbagħad tagħmel l-interpretazzjoni tagħha. Mbagħad hemm lingwa ta' lingwi li inti ma tkunx qed indirizza lil persuna qed indirizza lil Alla dirett u ovvjament Alla m'għandu l-ebda bżonn interpretazzjoni għax Alla jifhem kull lingwa. U l-Bibja tgħidlek li meta nitkellmu bil-lingwi qed nitkellmu misteri. Qed ngħidu misteri. Għandi messaġġ fuq il-YouTube fuq għaddi tistgħu tmorru taraw. Jekk xi ħadd jitkabuli fil-każ nibatulkom iktar tard. Imma mela meta nitkellmu bil-lingwi aħna inkunu qed inqanqlu dak li hemm iddepożita ġo fina fi Kristu, ftakar. Fi ktieb ta' Kolossin kapitlu 3 tgħidlek il-misteri kollha, ir-rikkezzi kollha tal-misteri kollha tal-Alla jinsabu kollha fi Kristu Ġesù li jinsab fiku fija. Alleluja. That's good news. Glory to God. Alleluja. U għalhekk nishtiq nħeġġiġkom. Ma nafx hekk il-coach kienet eżattament dik imma nwedkom li żgur qiegħda fl-iskrittura. For all the treasures are found in Christ. All the world treasures of wisdom are found in Christ. It-teżor kollha tal-erf jinsabu fi Kristu li jinsabu fik. Anyway, ħammorru fil-ktieb ta' Ġewel. Ktieb ta' Ġewel. Isimgħuni eżiz aħwa. Isimgħuni eżiz aħwa. Please, if mhux xi ħaġa, ħantikom l-iskritturi ikdbuhom, all right? Fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4, vers 10, 11 u 12, l-iskrittura tgħidlek dak li tella fis li niżel huwa dak ukoll li tella fis-smewi. Li ta' doni lil bnedmin. Doni jiġri sejħiet, mhux id-doni tal-Ispirtu Santu bħal ma titkellem fl-ewwel Korintin kapitlu 12 qed nitkellmu aħna li hemm id-disa doni, qed nitkellmu fuq sejħiet, uffiċċji apostoliċi. U uffiċċji apostoliċi għalkemm hemm sejħiet oħrajn fl-iskrittura bħad djaknu, bħax xieħ, l-elders jedulhom u l-Ministeri tal-Għajnunijiet, però hemm ministeru wkoll tal-amministrazzjoni li tissejjaħ fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Però hemm ħames doni jew sejħiet jew uffiċċji ngħidulhom aħna offices li dawn ngħidulhom the governmental offices li huwa l-apostlu, il-profeta, l-evangelist, il-pastor u l-għallim.
donu mal-ħames doni sejħiet uffiċċji apostoliċi. Iżimgħuni x'ħanejdilkom. Poplu tar-River of Love, iżimgħuni sew x'ħanejdilkom. Poplu tal-Mulej f'Malta Għawdex, iżimgħuni sew x'ħanejdilkom. Fl-ewwel Korintin kapitlu 12, Pawlu jgħid, jekk m'issej żball vers 9, li aħna l-koll nafu parti, parti. Mela immaġina din l-istampa kollha l-iskrin kollu. U għalla jagħtik parti minn dan l-iskrin żgħir. Parti żgħir, parti. U kollha kemm aħna għandna partijiet biex nagħmlu l-iskrin l-istampa kollha. Issa l-ebda wieħed minna anke tkun apostlu, u jiena apostlu msejjaħ apostlu għal-Malta Għawdex u anke bdilka profetika fuq ħajti. L-ikbar uffiċċju dejjem inħobb ngħid jien huwa l-uffiċċju li tkun fi Kristu u jissejjaħ ibn Alla, a child of God. That is the greatest office. We don't seek offices, we seek him, not an office. Imma hemm uffiċċju u jeżistu vera. Issa, f'Efesin kapitlu 4 vers 11 u 12, fl-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 28 sa 30, fi ktieb tal-Atti kapitlu 6, vers 1 sa 6, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 13 vers 1 u 3, il-Bibja titkellem li Alla ta' dawn l-Apost, dawn il-ħames ministeri apostoliċi. Parantesi oħra żgħira, l-ewwel Pietru 2 vers 9, Apokalissi kapitlu 1 vers 6, Apokalissi kapitlu 5 vers 10, tgħidlek li aħna l-koll irċevejna kollha madi kollha. Sejħa ta' qassisin, saċerdoti u slatin. Ġesu jissejjaħ sultan ta' slatin, is-sultan li jirrenja fuq is-slatin kollha tad-dinja, però speċjalment fuq is-slatin li aħna parti minnha is-saltata ta' Kristu is-sultan. Tal-im bomba, tal-im lussu, tal-im verament jinkoraġġiku jibnik imani. Anyway, ismawni sewa si saħwa, River of Love. U kristjani, jintom li tal-affaritakom specialment, li jintom verament imwilda minn ġdid u t-talmu l-verita. Peress li jem dil-kit differenti, anointings differenti, coverings differenti, aħna l-koll fi Kristu l-istess fi Kristu bħala u lidu, pero mux kolla għanna l-istess sejħa. Ismawni sewa ġanilkom. U di rridnamel għacċena li għamen ħabba, sema għun iżek. Għax inti għandek nies li għandhom dilka apostolika imma ta' evangelist, kull ma jara huwa dawnhekk ara. Evangelizmu, evangelizmu, evangelizmu. Tajjeb, u għandha bżonn titwettaq dak il-ministeru x'hemm ħafna bżonnu. Wara kollox wieħed mill-ministeri li waqqaf Kristu ta' evangelist. Però għodu attenti, mhux biss hemm ukoll dilka ta' pastor raj, hemm dilka ta' oħra, dilka covering grace jgħidula an anointing ta' teacher, teacher. Issa mhux kull min imur jgħallem it-teacher l-iskola huwa għandu anointing ta' teacher, m'għandu xi jaqsam xejn. Din hija teacher tal-kelma tal-Alla, jiġifieri jgħallem b'revelazzjoni tal-kelma tal-Alla. Mhux għax jitgħallem l-ABCs, tajjeb li titgħallem l-ABCs, imma b'daqshekk m'għandekx fajsis, ma jfissirx li għandek dilka ta' teacher. Tista' imma mhux bil-fors. Għandek imbagħad għandek dilka ta' profeta. Ħafna mill-Kristjani laqqas jafu bihom dawn l-affarijiet. Għax ma jiġux malma, ma volja jinsabu bl-abbundanza fil-kelma tal-Alla. U mhux qed nitkellem ma' profeta tat-Testament il-qadim, għax imbagħad jekk titħu fl-uffiċċju tal-profeta, hemm differenti profeti differenti. Hemm dawk li profeti li jgħidulhom those who are seers and those who they hear. Ġifieri, u Alla jirrevela lil nifsu diversi modi, però qatt ma jikkontradixxi l-kelma qadisa tiegħu mill-Bibja. Isma'ni. Imbagħad hemm dilka apostolika, ġifieri apostolika li bniedem verament jopera fl-uffiċċju ta' apostlu. Isma'ni. Eżi saħwa Kristjani River of Love u kristjani oħra ta' madwar Malta Għawdex. Meta inti għandek nies b'dilkit differenti, ftakar il-Bibja tgħidlek li ħadd minna ma jaf l-istampa kollha. Nafu biss biċċa mill-istampa.
dejjem żommu dejjem bħala pediment li qatt ma jmur kontra l-kelma tal-Alla, eh? Ma jiġix xi wieħed jipritkalek xi Vanġelu ieħor u jgħidlek eh di parti mill-istampa l-oħra tal-mulej, għax wieħed jipritka Vanġelu fals. Kull minu vera tal-Alla dejjem jippuntak lej Kristu, jolli lil Kristu, jagħti glorja lil Kristu, jitlob biss lil Kristu u jmexxik biss wara Kristu. Pija kollha profeti follots anke kiġu blibsa reliġjuża. Isimgħu. Mela, jekk bniedem għandu dilka u jopera bħala profeta, ħajinstema naqra differenti minn dak li jopera bħala evangelist. Jew jinstema naqra differenti minn dak li jopera bħala pastor, jew minn dak li jopera daqra bħala teacher, jew minn dak li jopera bħala apostlu. Ir-raġuni hija għax is-sejħiet kollha jagħmlu l-qofol ta' Kristu, mhux sejħa waħda minnhom weħda bħala biss. Di importanti tismawa, għalhekk xi kultant inti tisma' messaġġ fuq wieħed li jipritka bil-fidi, ieħor jipritka fuq il-biża' tal-Alla, ieħor jipritka fuq il-ġudizzju tal-Alla, ieħor jipritka fuq id-dnub, ieħor jipritka fuq l-indiema. Liem wieħed minnhom u għandu raġun? Kollha għandhom ir-raġun, għax kollha f'daqqa jagħmlu l-istampa ta' Alla qed jgħid sħiħa. Gordon John Monsieur m'għandux istampa sħiħa. Issa bħala persuna Kristu huwa sħiħ. Bħala minn jiena fi Kristu sħiħ, ma jonqosni xejn. Imma bħala x'qed jaqax għandna Alla fid-dinja, Alla jwassal il-messaġġi tiegħu minn daw il-channels kollha, minn daw il-ħames channels. Apostlu, profeta, evangelist, pastor raj u għallim. Dak huwa messaġġ li xtaqt inwassal lilkom eżi saħwa. Biex intom tifhmu għaliex wieħed qed jippritka li aħna nidgolna l-fidi f'dan iż-żmien u l-oħor qed jippritka li aħna nindmu. It-tnejn għandna bżonnhom. It-tnejn għandna bżonnhom dawn il-messaġġi. Wieħed ma jikkontradixxiex li ħin ieħor. Morru wara u l-iskrittura hi. Għandek il-Pawlu xi kultant jippritka fuq il-fidi. U għandek il-Pawlu xi kultant qed jitkellem u qed iwassal messaġġ li jrädlek l-għadam kollu ta' ġismek bil-biża' tal-Alla. Kollha għandha bżonn. U l-lum għandi messaċ ta' fidi. Għandi messaċ ta' fidi. Però għandi messaċ ukoll profetiku. Dik minħabba dilka li Alla poġġa fuq ħajti. Għal glorja tiegħu u għatti sħiħ tal-Knisja. L-ewwel Pietru 4 vers 10 ftakru għadi. Aħna l-koll irċevejna ministeru u dan il-ministeru irċevejnih biex nibnu lill-Knisja ta' Kristu. Ejja narawha. Mor fi ktieb ta' Joel kapitlu 2. Joel kapitlu 2. Jien ovvjament nisma' kellima tal-mulej ta' spiss. U nibu pjaċir għax nirringrazzja Alla. I can humbly but confidently say, my confidence is in him, li we're on the right track. Brothers and sisters, familja River of Love, we're on the right track. Hallelujah. U minn din is-sitwazzjoni ta' li qed niġu bħassa għaddejjin bħala, mhux bħala Kristjani biss, id-dinja kollha għaddejja minna. Infatti nixtieq nagħmel aċċenn fuq di. Il-Musulmani kollha qed jgħaddu minna, il-Buddisti qed jgħaddu kollha minna, l-Induisti qed jgħaddu kollha minna, il-Kristjani qed jgħaddu kollha minna, il-Kristjani ta' kull denominazzjoni, Kattoliċi, Protestanti, Evangeli kollha qed jgħaddu minna. Jiġifieri din mhix għal xi grupp partikolari, din qed taffettwa lid-dinja kollha, kollha, kollha. Iċ-Ċiniżi qed jgħaddu minna bħal mal-Arab qed jgħaddu minna, bħal Lati u l-Agnostiċi qed jgħaddu minna, ġifieri dan qed jiġri qed jaffettwa lil kulħadd. Biex ma tħallux li xi ħadd tibbellalkom xi xi ros bil-labra li dan qed jaffettwa xi grupp ta' nies partikolari biss, qed jaffettwa lil kulħadd. Issa, kif għandu jaffettwa lili? U kif għandu jaffettwa lil xi ħadd li m'għandux Kristu? M'għandux jaffettwa għandna l-istess, ta'? Għax aħna kif nirrispondu? What comes, we cannot change what comes to us, but we can change how it affects us. Ma nix kontrol fuq dak li jiġri madwarna, jew dak li jiġri lejna. Imma aħna għandna l-kontroll u għandna l-qawwa u l-awtorità f'idejna kif aħna neħħendeljaw ċertu sitwazzjonijiet. Joel 2. Din l-iskrittura kif kont qed naqra, vera qabżit li dema, bikkitni. Raġuni għadi ħanilkom għaliex. Isimgħu għażem. Mela jume ilu il-mulej ġabli f'moħħi fil-memorja tiegħi li bħal ma tajf l-iskrittura, anzi ħan araħilkom, nisimgħu ħan Morru fl-ewwel Korintin. Morru fl-ewwel Korintin.
fl-ewwel Korintin, kapitlu kapitlu 2, tistgħu taqrawha waħedkom. Tgħidlek minn vers wieħed, tgħidlek li kieku x-xitan kien jaf li salbu lil Kristu, ma ma kienx jaf x'inhu jagħmel id-demonju, għax tu kien jaf x'ħajġri kieku ma kienx isalbu lil mulej tal-glorja. X'kien ħajġri? Waqt li x-xitan kien qed jifraħ li x-xitan li Ġesu qed jiġi msallab qed ibati għad-dnubietna, waqt li x-xitan beda jara lil Ġesu Kristu minn barra kemm qed jaqlawlu u qed ibaltulu qudiem li ħieri, ma kienx jaf li qed iresqu għal dak il-jum tal-qawmien tar-reżurrezzjoni. Ftakru wkoll li Ġesu Kristu wkoll għamel tliet ijiem kwarantina. Tliet ijiem lockdown. Però f'dawk il-tliet ijiem bħalma Alla għamel lil Noa u l-poplu tiegħu. Bidu ġdid wara 40 jum fuq l-arka. U l-arka fit-Testament il-ġdid illum tirrepreżenta l-Kristu u aħna ninsabu fl-arka. Kristu qam mill-imwiet jiddi bil-glorja tal-Alla. Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, morru aqrawha Eżodu għax qiegħdin f'dak iż-żmien bħalissa. Aħna risqin fl-żmien tal-Passover. Okej? Ta' żmien tal-ħobż azmu. Il-mulej meta ħareġ il-poplu tiegħu ħarġhom jiddu bil-glorja mill-Eġittu. Għax apparti li ma missitomx il-pesta, il-poplu li kienu moħbija fil-post sigrit, mottija bid-dem tal-ħaruf, fil-kwarantina, ma Kristu fi Kristu, meta ħarġu minn djarhom, x'għamlu? Oh my God, this is powerful. Marru jintaqgħu malla. Marru jintaqgħu malla. Mela Alla ħareġ il-poplu tiegħu jiltaqgħu miegħu fid-deżert u ħarġu jiltaqgħu mal-mulej. Għax is-skittura tgħidlek li jekk morru taraw Eżodu, tgħidlek li ħareġhom il-mulej biex jmorru jadurawh. Jiltaqgħu malla u x'nara wara kif Alla mexa magħhom bil-kolonna tan-nar u sħaba fuqhom lejl u nhar magħhom. U dak li għamel magħhom għaddew minn żmien ta' jasar, għaddew minn żmien ta' prova, għaddew minn żmien ta' ibxi dwejja, ħan kemm għandhom malojna għaw ġew. Ma meta ħarġu brikkezzi, barkiet, mat minnhom ma kien immiss u ntaqgħu biex u ħarġu biex jiltaqgħu malla li jista' kollox. Mal-blata eterna, ftakar il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 10. Lill-blata eterna hija Kristu nnifsu. Lill-mulej qalli, lill-mulej, ħanej da ċarru domda, lill-mulej qalli fi spirtu, hija lill-mulej qed jagħmel bħalissa huwa li qed jarraffina l-poplu tiegħu, qed jarraffinhom. Ħajħorġu minn daw id-djar ileqqu biex jiltaqgħu mal-mulej. Issa xi tfisser jintaqgħu mal-mulej? Suppost inti diġà iftakar li poplu tal-Alla mill-Eġittu kienu diġà ntaqgħu mal-mulej kif? Meta emnu l-patt tiegħu, meta emnu l-patt u s-sagrifikaw il-ħaruf u bid-dem tal-ħaruf roxxuh fuq id-djar u fuq il-bibien u fuq il-koxox tal-bibien, kien diġà hemmhekk daħlu f'patt malla. Diġà. Amen? Ma meta ħarġu biex jiltaqgħu miegħu jaduraw. U ħarġu iktar qawwija, ħarġu iktar b'saħħithom. Dak li għadu qed jagħmel bħalissa waqt li qed jalaq il-poplu tal-Alla fid-djarhom u jimpedihom milli jiltaqgħu fix-xirka tal-qaddisin fl-assembleji fejn jiltaqgħu jfaħru l-Alla, waqt li minn għalih qed idajjafhom qed isaħħahom iktar. Il-poplu tal-Alla qed jissaħħaħ iktar. Iktar nies qed jarsqu lejn Alla bħalissa. Għal ħafna raġunijiet, grazzi Ġesu. Imma xorta ħafna tiegħu lejn il-mulej. Gloria lil Ġesu.
Allum il-mulej għalli ejt lil dawk l-evangelisti i-preparaw ruħku. Fl-ispirtu tijaj illum nħoss il-bulejt jajt lilku i-preparaw ruħkom użaw il-medzi ta' media ta' xandir lil-mulej għamel available fi żminna. Facebook, aħwa dawk kollu li kienu fil-kwarantina fit-tesment il-qadim ma kellhomx Facebook, Messenger, WhatsApp, YouTube. Aħna għandna da kollu. Aħna għandna daw il-mezzi kollha kif verament nistgħu nilħqu lid-dinja. Il-bieraħ għal dawk li intom segwejtu il-Global Prayer. Il-Global Prayer ma' Pastor Chris Oyakhilome, Pastor Benny Hinn u Pastor Zohra madwar id-dinja ta' denominazzjonijiet minn denominazzjonijiet kollha. Taf kemm kien hemm il-bieraħ għawa. Qed jikkalkulaw li kien hemm madwar bejn 2 u 3 biljuni, mhux miljuni ta' biljuni kollha minn ġodjarhom. Holy smokes! 3 biljuni isegwu talb madwar id-dinja jitolbu. Aħwa, din hija xi ħaġa bla preċedent. History is being done right now. Don't cry any tears of sadness or fear, because the best days for the Christian are yet to come. Il-ġranet, halleluja, għalina, għadhom ġejjina aħjar. Halleluja, good is behind us, best is before us. Ma jfissirx li mhux ħanaddu testijiet ta' trials, ma ngħaddux testijiet ta' tal-fidi, imma l-fidi tagħna bħalissa mhux ħatiġġarraf ta' qed tiġi raffinata u qed tiġi iktar iffukata. U rridu niffukaw bħalissa fuq Ġesu Kristu. Infakkarkom fil meta Ġesu f'Mattew kapitlu 14. Meta Ġesu kien mixi fuq l-ilma. U d-disċipli tollha nkollha tiegħu kienu komdi fuq id-dajsa. U eżiżha, wisa ma' moħħkom hemm. Kienet il-maltempata li ħarġet il-potenzjal ta' Pietru biex jimxi fuq l-ilma. What? Iżimawni, mela l-mulej għallhom ejja morru n-naħa l-oħra f'takru, ejja morru x-xatt liħor, ejja morru, għallek il-mulej li ħammorru daqsin, għas jekk il-vapur si submarin, ħatasal, għax għannek ħammorru, ħammorru n-naħa l-oħra, daqsin. Mela ħammorru n-naħa l-oħra, ħan aslu, we're going to pass this, ħan ikrossjawa di. Iżimaw. Mela til-qa tinqala mal-tempata, ovvjament għax id-demonju meta inti tkun fi triqtek lejn il-bulej, il-demonju jibgħatlek minn kollox biex jipprovaj fixklek, jagħtalek qalbek, imma ftakar fil-kelma x'qalek il-mulej. Ejja naqsmu għan-naħa l-oħra. Mela laqal lek għandek dik il-kelma minn alla f'qalbek. Ħatasal. Ħatasal. Issew toma, jew timxija fuq l-ilma, jew ittira, jew l-ilma jiffriża. Mod jew ieħor ħatasal għax il-mulej ta' kelma li ħatasal. Iżma. Il-maltempata nqalat. Nafu li l-maltempata ma ngħidx mill-mulej. Hawn maltempati fid-dinja li nqalaw li ma jkunux minn Alla. Hemm maltempati li Alla jista' jippermetti li nqalaw u ma xorta waħda jekk inqalgħu jippermettihom, xorta għandu pjan divina għalik, ħalleluja, biex joħroġ il-potenzjal minn ġo fik u jġelek jgħidlek ibni. Intaf li kont kapaċi temxi fuq l-ilma. Imma kif kont ħad timxi fuq l-ilma li kieku dan iċ-challenge qatt ma ġi jiffaċċja? Kont komdu wis fuq id-dajsa. You are too comfortable in the fellowship. Now I want you to walk on water. Wow. Brothers and sisters, jina u inti ma nimxux fuq l-ilma jekk inkundu komdi fid-dajsa. Ħafna Kristjani kienu jkomdu jmur komdi jmorru l-qudisja ħilsuwa. Komdi jmorru l-fellowship l-erba u s-sibtu l-ħat fil-ħodu. Komdi jiltaqgħu ifaħru l-mulej. It's all good and dandy and sweet. U għandu ħinu. U Alla jridu, għax Alla jrid ix-xirka, Alla jrid li aħna niltaqgħu fil-laqgħat imqazza hija biblika. Imma dik biex l-aħħar u l-ogħla qan tal-Knisja ta'.
Ik mux l-antijak, ik mux l-ambizjoni ta' Kristjan, mux kem I go, I want to go to church. That's not the highest ambition. The highest ambition is for you and me to walk on water and to do the works of God upon this earth. U namlu l-opri tal-la fuq din id-dinja. Alleluja. U għalla taf xajamel? Jina nemmen, nisimaw nisewa. Nirimnata l-lalla. Lina nisma l-lalla. Tajd li min taħseb li? Naġa, tajab, beħe, bizzejje, għax il-mulej qal, in-naġ tijaj jisimaw l-ħni. Jek kindi naġa, tisma l-ħni. U l-ħni għed nismajin, l-istess l-ħni li għed jisimaw ħafna nis tal-la madwar id-dinja. Izmawni. Izmin li id-din fiħ, u għazmin tal-preparazzjoni għax ġej bejbi kbir. Ġifiri, il-kbir, bħal ma jidinna sejbna Freddy Portelli, il-kbir għadu ġej. Issa, il-kbir minnu, aħna nafu li Ġesu Kristu ġej, dak zgur għadu ġej. Issa, ġej bħala t-tini miġi għalina, imma parti minnek. Dak li bħalissa l-għadu għet jgħamil, għara taħseb li għalla huwa nervuż ta' għax għallor qed jużah biex lili u lilek joħroġ il-potenzjal minn ġo fina. Dak il-potenzjal divin li jisbaħ lil Alla x'aħna m'hemmxan maħluqa bix-xbija tal-Alla u maħluqa fix-xbija ta' Kristu. Biex naw inti nimxu fuq l-ilma u f'dan iż-żmien il-Kristjani qed jiġu mrawma. Alla tisajjarhom fuq in-nar tal-Ispirtu Santu u fuq it-testijiet għax il-Bibja tgħidlek hemm it-testijiet li rridu ngħaddu minnhom. Biex jina inti issa noħorġu minn ġok ma martana neddu u ngħidu bħall il-jum ta' tribut ta' Ġuda. Għax hemm ħafna nies hemm barra li għandhom bżonn jisimhom fuq l-imħabba ta' Kristu. Hemm ħafna nies hemm barra li għandhom bżonn jafu li Ġesu Kristu tiegħi u ta' tiegħek. U Ġesu Kristu ta' ħafna komuniti kristjani, u Ġesu Kristu ta' Gordon ġoban xie, għadu jiffejjaq sal-lum, għadu jiftaħ l-għajnejn tal-lum ja sal-lum, għadu jiftaħ il-widnej ta' toroċ sal-lum, għadu jiffejjaq il-kankru sal-lum, għadu jiffejjaq anka nies bil-virus tal-COVID-19 sal-lum, għax m'hemm l-ebda isem li huwa fuq din l-art li mawux taħt l-isem li huwa l-ikbar u glorjus isem ta' Ġesu Kristu. U intom kristjani, u intom li tgħidu li tħobbu l-Ġesu, bħalissa relevanti tal-liema denominazzjoni tis-sod, intom tħossu kom li intom. If u waraw ħin kollu t-televiġin, if u waraw ħin kollu l-Facebook, jekk mhux biex tevanġelizzaw u xandu l-Ġesu Kristu. Innutaw kemm ħafna minnkom kristjani kemm tqattaw ħin fuq il-Facebook, kemm tqattaw ħin taraw l-news, u sorry ngħidilkom ħafna minnu huwa bad news. Immaġina li kieku inti għatta mill-inqas daqseg ħin kuljum taqra l-Bibja, tfaħħar mulej, titlob l-Ispirtu, meh, Malta's got something big coming. Jekk vera kieku daw kollha li sejħu Kristjani li tgħidu li tħobbu l-Ġesu Kristu tqattaw ħin mal-mulej, u tqattaw dal-ħin fil-kelma, u tqattaw ħin tagħmlu l-ġid, kif? Ċempel il-ħutek, ikkuntattja l-ħuk l-oħtok, iċċekkja fuq kif huma. Għamel affetta ġid, għamel x'opri tas-saltna. Opri li joġbu li l-alla. Mux ninal uġawa bis, u raj, bħazza ninal u bis, jina mux għedna jgħidu kunna jtina l-ġawa għet jgħam l-ħazin, għax bħalissa l-alli ġet jgħidna emżon nkunu ġawa, sawa nkunu ġawa. Imma, ma jimportax, għara ma taħsibx li għana limitati, għanzi ta' għana ħafna iktar opportunità biex nilħu iktar l-pajizna. Nilħu pajizi oħra. Intom ta' fuqes saħwan. Familja, Reverend iċ-ċenil tagħna biss, iċ-ċenil ta' ċenil wieħed ta' television tal-IPTV qed jilħaq madwar 4 miljun ruħ minn ċenil ieħor għax minn ġo Malta. Jekk mhux iktar issa, għax qed tagħtikom l-istatistika ta' sena u nofs ilu jew b'senta ilu. Ara ma taħsibx li Alla mhux qed jaħdem. Glorja lil Mulej, ħalleluja! U ħa nitolbu llum għax anke kemm xi ħadd li jinnaf qabdu xi virus. Illum ħadd fiq. Jekk għandek uġieħ, ħadd fiq. Jekk għandek marda, ħadd fiq. Għax Ġesu Kristu li naqdi jien huwa ħaj u qed jinvadi l-airwaves sa dan il-Facebook, ħalleluja,
qed jinvadi l-airwaves tad-dar tiegħek, qed jinvadi l-atmosfera tad-dar tiegħek fejn inti, u anke kemm xi ħadd li jkollok ħolm mikraħ f'isem Ġesu Kristu, il-mulej jinvadilek il-ħolm u ma jkollokx ħolm mikraħ iktar. U jekk inti qed tħoss preżenza fid-dar tiegħek dajabolika, perverża, ħażina, f'isem Ġesu Kristu titlaq dik il-preżenza issa stess, u inti dak li l-persuna li din il-kelma hija għalik jgħid ammen mulej nirċievi. Ħalleluja, u dik il-preżenza titlaq minn ġo darek u tiġi u tokkupa l-preżenza qaddisa tal-Ispirtu Santu fid-dar tiegħek. Halleluja. Anyway, man, gloria l-mule. Morru fil-tib ta' Joel, għettilkom xik darbi tu. Kapitlu 2, vers 10. Ena għarru għaf l-mkien. Għanilkom xinu tiġri bħalissa. Mela, waqt li tfittu Joel, kapitlu 2, ftakar li jinti msejjaħ f'dan iż-żminijiet. Bħal ma tgħid fil-ktieb ta' Daniel, kapitlu 11, jekk minn se vers 34 u 35. Ma kapitlu 11 Daniel tgħid żgur, tgħid hekk kara. Il-poplu tal-Alla, il-poplu tiegħi li jaf ismi, li jismu mhux il-bambin Maltin. Ismu mhux bambin. Ismu huwa Ġesu Kristu ta' Nazzaret. Yeshua ħamaxija, jienu, jienu dak li jienu, jien Alla li jista' kollox, la jista' kollox jista' jfejjaq, jista' jfejjaq l-artna. U jiena nemmen li tfejjaq Alla l-artna. Tiġi qalu li l-arja aħjar, tiġi qalu li s-siġaret jaħdu r-ruħ, tiġi qalu li il-pollution tiġi naqset, għal tfejjaq Alla l-artna. Qed tisma' tara kif il-mulej tisma' talbna. Ħalleluja. U x'għed ifejjaq iktar? U nemmen li qed ifiq ukoll u llum ħa nitolbu għal dawk in-nies kollha li għandhom il-virus tal-COVID-19. Jiena u inti nemmnu li Kristu Ġesu tagħna huwa ħaj. U ħa nitolbu għalihom. Jekk inti forsi għandek il xi ħadd fil-familja tiegħek li għandu dan il-virus, tista' tibgħat li isem tiegħu jew tagħha u aħna nitolbu privatament għalih u Ma ħan jitolbu f'nifs Ġesu Kristu. Xej mu għan possibli għal min jemmen xej. Isma Ġesu Kristu għallu dak mux jena ta'. Xej, la xej, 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 xej. Xej fisser xej, xej. Xej mu għan possibli għal min jemmen u xej mu għan possibli għal mulej. Joel 2, vers 9, ejna għara għafri mbi. Izdam għarissa oraklu tal-mulej. Erġu duru lejja bil-lubkom kolla bil-sam, bil-biki u bil-fir. ċartu qalbkom u mhux il-biskom u werġgħu duru lejn il-mulej. Alla tagħkom għax hu twajjeb u ħanin. Tqil biex inkolla kollu tjieba. Alla għaddu ma nbidilx, għadu tajjeb. U jiena nemmen li anke Alla fil-ġudizzju huwa tajjeb. Jekk intom tħorru taqraw l-ewwel Korintin kapitlu 11 minn vers 30 u 32 tgħidlek jekk aħna niġġudikaw lil nafusna tajjeb. Aħna ma niġġiex ikkundannat ma mal komplement tad-dinja. Meta Alla jiġġudika lilna, it is to refine us, jiġġudikana biex jirraffinana, biex jisaħħaħna, biex jixxejkjana naqra u jneħħi l-ħmiċ minn fuqna jaqa' minn ġo fuqna. Ħankompli, vers 13, ċartu l-qulkom, mhux il-biskom, u werġgħu duru lejn il-mulej, Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin il biex inkolla. U kollu tiba u jisobih għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdilu u jobdiħ. Din hija kelma li l-mulej poġġieli f'qalbi. Li mhux qed naqra biss qiegħda fil-Bibja, din hija kelma li l-mulej tani bħalissa għal dan il-jum, għal dawn il-jiem, ftit jiem li għaddej minnhom. Għax Alla tiegħi jitkellem kuljum. Hello? Alla tiegħi jitkellem. U għadu ma waqafx jitkellem. Jitkellem minni minn iktar minni u minnek. Kemm minna verament qed nisimgħu. Halleluja. Min jaf jerġax jibdilu u jisobbieħ, jiġifieri jibdel femtu. U jħalli barka warajh. Offerta tal-ikelu tax-xorb. Il-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sijon. Gloria lilek mulej. Għal madwar sebatin. Jew iktar. Doqqajt tromba f'Malta, mhux f'Sion, imma fuq Sion, Sion huwa l-poplu tal-Alla wkoll profetikament. U doqqajt ħames trombi. Kull darba li doqqa doqqa ħames darbi. U ħamsa huwa n-numru tal-grazzja. Biex Alla jirrilisja fuq pajjiżna l-ispirtu tal-grazzja tiegħu. Doqqu tromba f'Sion. Ordna u sawma. Illum jiena tinsu. Mil-ħelu. Sawa? Għax il-bami għaklina ħelu bizzejje.
de chaita. Gloria al Le, ma vera sumu, daw il-jiem sumu, bħalma kwa ta' din il-konflitt qabel, il-biraħ, madwar id-dinja, madwar kważi 3 biljun ruħ, kienu kollha fl-imkien nitolbu għad-dinja. Inti taħseb li Alla mhux qed jisma' dan it-talb? Alla iwettad dak li għalta jekk il-poplu tiegħi li bih jissejjaħ ismi jindem u dul-lejja jindem minnubietu jdur mill-ħażen tiegħu u jumilja ruħu u jitlobni jiena nisima u bissema jiena naħfillu d-nubietu u jiena fejqa l-għartu. Il-mulajja tisma dat-tan. U għekka ta' seħwisi. U għetnejdu da' biex għaldaw minnkom ma rajtu ix. Issa mpod impoġilkom il-link ta' ħadi. Morru u għaraw dak Isu sa' dejon ofs fuq il-YouTube. Tistaw tfittxuha Global Prayer ISM imma Unbatna minnilkom il-lingja kalla jri. Halleluja. U eżi saħwa. U talbu. Il-poplu għalla pasa għandu jeklo. Amen. I talbu, talbu. Mela, ħankomplu. Do u tromba f'Sijon. Ordna u sawma. Sejħu laqam għazza. Iġbru l-poplu. Għazzu l-ġemma. Għajtu xjuħ, iġbru tfal. Nitfakkarni, fid-diska tal-karnival. Għajtu xjuħ, u għajtu tfal. Viva l-jien. Ta' tfal u gbar. Mux karnival, pa' nissatu. Anyway, iġbru l-poplu. Għazzu l-ġema. Eżza, għu għafxen jtiġi pal-essenti. Pal-issa, l-ma' għettit għaddes. ċit fissa għettit għaddes? Qed tiġi konsagrata, qed tinġeb għaliha nfisha, qed tiġi maqtuha mid-dinja, qed tiġi mwarba għal mulej. Ħajo ħoq isma' qad isma' sema' għad il-kelma ġinja kelma fl-ispirtu tiegħi il-mulej poġġi fuq qalbi u mort infittexha fil-bibja u kienetha. Ħajoħroġ larus minn ġo kamartu. Ħajoħroġ larus minn ġo kamartu. Larus fejnu? Tafu li l-arus jgħad fil-sema, jgħad fil-kamra tiegħu, fil-kamra ta' ġewwa tal-intimità. U xi jsir iktar? U l-arusa mill-kmajra tagħha. L-arusa mill-kmajra tagħha. L-arusa mini? Il-Knisja. Aħna nissejħu l-arusa ta' Kristu. L-arusa bħalissa tiġi preparata għall-mulej. U fsakkarkom, Ġesù mhux ġej għall-prostituta li titlob għal kull ma kull ewda u ma kull statwa li tara fuq kull raħal u fuq kull niċċa u fuq kull pedestal ġis jon kella maċi arusa prostituta oħra li għanda l-idolu il-flus, li għanda l-idolu il-fama, li għanda l-idolu il-rikkezzi, li għanda l-idolu Vangelu fals, Vangelu mamul mill-bniedem, dottrini falsi li Kristu qatt ma pritkom la post qatt ma pritkaw ma pritkaw ma dik hija Knisja prostituta. Għax il-Knisja li ġej Ġesu għalija, hija Knisja safja. Bħal ma jgħid fit-tielet Korintin, it-tieni Korintin kapitlu 13, Pawlu jgħid, jiena Pawlu arraskom magħruż wieħed. Imma ħafna minnkom fil-ktieb ta' Ħosejja jgħid il-mulej, immintom tqaħħabtu ma' ħafna maħbubin. Imma jiena Pawlu jgħid arraskom ma' wieħed maħbub, mhux ma' ħafna maħbubin. Maħutu kuġnitu l-qrabat kollu tagħha ma wieħed meta jiena żewġet il-marti ma żewġ illum mal-missiera rilha ma kellix ħuta u l-kuġina u t-sejjid tagħha u laqqas meta żewġet li ma għadġiex iżewġ il-ħija u l-oħti iżewġet li biss id-devozzjoni tagħha hija lej Gordon John Manche biss bħala Mariella Mariella li saret Manche u d-devozzjoni tal-Knisja vera pura ta' Kristu hija lej Kristu biss għal minn għandu bidneħ biex jisma'. Issa ovvjament jien Marjella tħobb il-ħija u tħobb il-oħti imma tinħabb biss miegħi. Jiena inħobb l-om il-Marjella, inħobb il-missier Marjella l-kuġini tagħha, inħobbhom nirrispettom imma ninħabb biss magħha. Hello! Min għandu winner biex jisma'? Imqar waħda! Tnejn diġà ħafna, imqar waħda! Ma waħda dajba. Ħajjis ma xedjajt il-mulej.
هللويا. شيت يا تلم لياو لجسو هيخرج من جوكا مارتو في الكتاب تاع الابوكاليسي في الكتاب تاع لوت كابيتلو ديسا جسو بخاس يا في البوصله تاع القديس داك اللي يقولوا بالانجليزي الهولي اوف هوليس عشان دخلوا وفر دمه ودوها ما هريتش ما دروا هي ريتش وجا على روسا وما في احد اخرج الا روسا الا روسا ملك مايرا تاعها يستاي كون الملايات يوزا دان زمين بيش البوبلو يجي براparat غلوريا الملاي عشان الملاي جي على الكنيسيا غلوريوزا على روسا تدي Man, I can see it in my spirit. I can see it. I can see it. I can see it. Bejn il-Portogu. Bejn il-Portogu. U bejn l-Artal ħajibku l-assessin għaddeja tal-mulej. U jajdu. Hen għal-poplu tijak mulej. U la tħallix il-wir tijak jaqa għazzebliħ. Ovvjament dan huwa passaġġ tas-Testament il-qadim, imma huwa profetikament jatwa wkoll għalina llum fit-Testament il-ġdid, illum il-qassisin huma l-Kristjani kollha. Bħalma kwota jgħidilkom l-ewwel. U jġib fil-sin u l-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn huwa l-għala tagħhom. Mhux ħajna tekta. Għax Alla huwa fidil. Alla huwa fidil. Eżi saħwa, inħedġitkom dan iż-żmien. Intom tafu li mill-konċipiment tal-poplu tal-la, il-Knisja, ħafna minnkom taqraw il-Bibja. U tgħidu kemm nixtieq li kont bħall-Knisja tal-Apostli. U jgħid ħares biżlej il-miraklu u l-fejqan ta' u l-ġubijiet, ħares ukoll id-diffikultajiet li għaddew minnhom. U kif iħħendiljaw. Luqa kapitlu 18 vers 8, xaf xejtu. Li qabel ma jiġi Ġesù, il-Knisja tkun għaddejja minn żminijiet diffiċli. Għax tgħid, l-Iskrittura. Fl-aħħar ta' żminijiet ikun hawn żminijiet diffiċli ħafna. U dan għadu mhux xejn. Imma l-Knisja kif taġixxi? Bil-biża? Toqgħod tisma' kull news ta' kull channel? ħaxinu ħatara xinu l-axħar l-ar news? Jo għajnija effokata fuq Ġesu Kristu u għed tipprepara lina nifisa ġo kamarta u għed għatta dak il-ħin intimu mal-mulej għax dal-għat iżejjaħ il-knisja tiegħu għażwieġ il-mulej. Għalhekk, Kristjani, number one. If u għaraw ruxma ta' news, bad news. Għaraw tista' tmorru fuq il-programmi ta' ħabbejtek. Tmorru fuq YouTube, daħlu ħabbejtek TV u taraw mijiet ta' programmi. Tista' tmorru fuq YouTube, daħlu l-kelma Gordon John Mann Show, taraw mijiet ta' programmi minn ġol fellowship u anke intervisti. Messaġġi li jibnuk u jippreparawk taħlix ħinek. Ħalleluja. Gloria lill-mulej. Il-Knisja tibrilla fejn hemm it-testijiet tal-fidi. Jina u inti, isimhom Ġesu Kristu. Ibrilla. Mhux għax qatt inqata' rasu u mar ġorokna u qatt jiekol in-nemel imma xi faċċa d-diffikultajiet u għalibhom. U l-Iskrittura x'tgħidilna. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4 u 5. Li eżiz ħuti. Intkom li għandkom il-fidi, ftakru li l-fidi tagħkom qelbet id-dinja. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4. U liedi, intom ma tafux li diġà qelbtuhom qed jitkellem mad-demonji kollha tad-dinja. U li hemm fil-infern. Intom ma tafux li diġà qelbtuhom, halleluja. Glory! Għax akbaru dak li hemm ġo fikom minn dak li hemm fid-dinja. Ikbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Ikbar minnu dak li hemm fija. Alla l-Ispirtu Santu it-Trinità mqazza tammar fija, tammar fik. Halleluja.
Għalek mandiċ nibza, għalek mandiċ nkun intimidat, għamarriċ nismax għal dak u xqal dak, jina nisma biex xajt il-mulej. Issa, li ninforma naqra ruħi la ulem, naqra la ulem, izdajje, imnissa bkur rispet. All right, in-nis ta' dinja jridu jamlu xoħlom, in-nis ta' li il-newscasters, il-ġurnalisti jamlu xoħlom, jgħalla jamlu xtajjeb. Ma jina u inti bħala poplu u ċittadini tas-saltna. X'namlu x'inhu xogħolna? Xogħolna huwa li nżobu għajnejna fuq il-mulej. U waqt li għaddejja l-manta mbagħadha, aħna nimxu fuq l-ilma. Alleluja. U nifqu nikbu u nifqu nilbżaw għax aħna rina l-futur tagħna dejjem ħajsir aħjar. Mela nżejna xejn il-mulej li aħna nikbru minn glorja għal glorja fin-nofs ma m'imkien intervall, ħankobru nikbru, ħankobru niddu, ħankobru nissaħħu. U dak li għadu jagħmel kontra tiegħek, Alla jdawru għal ġid tiegħek, alleluja. Glorja lil Ġesù. Dak huwa Kristu li naqdi jih. Dak huwa Kristu li inti li jħobbek, li mit għalik. Kristu mhux bambin li għadhom waħħal ma biċċaw dan, Kristu li rijet issis inta l-infern u qam mill-wi. U l-iskrittura tgħidlek dak l-istess spirtu jammar fik. Fik, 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 fik. Jammar fik. Rumani kapitlu 8 vers 11. L-istess spirtu li qajjem il-Ġesu Kristu mill-wit jammar fina. Alleluja. Gloria l-mulej. Għaw qalbna. Nirringrazzja li dawk l-aħwa. L-umanist ta' fidi. L-umanist ta' patt. Jifmu patt. Fil-25, isimawni sewa, please isimawni sewa. Fil-25 ta' frar, qabel ma ħadd kien qed joħlom li dan il-virus ta' COVID ħajasal pajjiżna f'Malta. Il-mulej qal li kelma ċara u tonda. Bis-serjetà tgħidlkom, bis-serjetà. U jumej qabel qal li doq it-tromba iġbor il-poplu tiegħi u doq it-tromba fuqhom. U saret dik huwa minnija. Inti taħseb li dak kollu qed jagħmel xejn differenza? Dal-waqt tiġi esplużjoni kbira tal-Ispirtu Santu. U din l-esplużjoni mhux ġejja mis-sema, ġejja minn ġod djar. Ġejja minn ġew il-kamra ta' ġewwa. Ġejja minn poplu li balla u qed ifur balla. Ħanilkom ħafna minnkom ma stajtux tinfuru balla. Ħafna minnkom ma stajtux tfuru balla għaliex. Għax moħħkom fil-biznis, moħħkom fix-xogħol, moħħkom fil-flus, moħħkom fl-overtime u għalet jgħidlek stop it! Attaħej miegħi. Issa m'għandekx għażla. Irridek issir tafni, għax jien għandi pjana lik, għax jien għandi futur lik, għax jien għandi skopa lik, mhux li daqla naqa flus u li kollok biss il-paga, imma rridek għalik għandi skop biex inti trijat id-dinja. U Alla jrid irrijed id-dinja bil-Knisa l-ewwel qabel ma jrijed id-dinja bil-ġudizzju tiegħu. U jiena inti, Ġesù qal, jiena inti l-melħ ta' din l-art. Aħwa. Qabel ma Alla jiġġudika din id-dinja u nemmen li ftit il-ġudizzju qed jasal. U hemm ċans kbir li jiena u inti naraw il-mulej fisħab. U tibżax, jiena u inti la naraw il-mulej. Minix jiena nistenna li nara l-mulej anytime. Però baqa' luftit oħra, però naħseb li se jiena se żball. Inkun bħal apostli. Għax ukoll l-apostli ħasbu li ġej fi żmienhom. Hello! Jiena naħseb li Ġesù ġej fi żmieni. Jiena naħseb li Ġesù ġej f'dan iż-żmien. Issa, għal darba oħra ne ġejnilkom, jekk jien għandi żball. Sewwa, inkun qed nagħmel bħal l-apostli. L-apostli kollha ħasbu li ġej fi żmienhom Ġesù Kristu ma jfissirx isaru profeti foloż baqsi. U aħna rridu ngħixu hekk ta'. Aħna rridu ngħixu daqs li kull Ġesù Kristu ġej lejla. Jonk, allura nkunu dejjem preparati, imma wkoll fl-istess ħin ngħixu daqs li kull Ġesù Kristu qatt mhu ġej. Għaliex? Biex inkomplu namlu xogħolna. Jiġifieri x-xogħol tal-Kristjan u x-xogħol tal-Knisja titkompli għaddej. Il-karità inkomplu namluha. Sewwa li aħna nittibgħu u nedikaw fuq żewġ orfanatrofji ġol Uganda, dik titkompli għaddejja. Li aħna nkomplu niddekoraw il-post ta' fejn aħna niltaqgħu biex ninġabru flimkien bħala familja, dik għad kompli tiġi rranġata, ħalli tiġi attrezzata ta' sabiħa. Grazzi Ġesù għadha petata li tkun hemm fażi number 2, ħalli tkun ikbar, għax Alla ħajjif għal daw il-postijiet. Mbagħad bada nkun ma tal-mulej fettillu u x'inirid. Bride, għarusa!
اخرج عشينا جاي هنا غيرك هنلتقى في سماوك هنتزوجوا هللويا اللور يا سهوة المونيش قال لي في 24 كنت اتايت لباسي كنت اتايت فوق دقيقة ما هو جاي تخوات لا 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 ترى كنت شفت كارت في 24 تف فرار المولاي كنا نتو البوم كان الخميس ال 24 او ال 25 كان الخميس تفرار وكنا نتو البوم فتيت اربع انتر جسوري ما عرفش كم كنا فرصه خمسه سته ما عرفش كم كنا زاد ما نفتكر كلمه تشارا اما تشارا تا تشارا تشارا وخصيتها بشرط ارجنسا وبشرط اوا وبشرط اوتوريتا ونفتكر المولاي جاي لي دارك لي نسمعوني جاي لي قايت للبوبلو تي الاول قال لي على عليا قال لي بوج الباتي اي فوق فمك بعد رجع قال لي بن اس ستيرنس وقايت البوبلو تي اي بوج الباتي اي فوق فمه اخوة هنا وينتي كل ما كوستاينا في دين الحياة في كريستو اكوستاينيه باللي امنيه أست أرينيه أمنيه أست أرينيه قلبك أنت تأمن أو السلفة وبفمك أنت تستقر وتجي جستيفيكات روماني كابيتلو ديك اللي فايت السياخ الكلمة تالفيدي فيرس مينيا باولو ييت أخرى الكل نشاندو الكلمة تالفيدي امسيك انداوك ليه كريتك أو الفيدي عش كريستو بتجي البوبلو تالفيدي حيفتش مش البوبلو تالدوبيو تالبزا هلو غلوريا للمولاي اتفهمونا اتفهمونا سوا هو allora ina wente palesa shiri donedo khani go powerful scrittura powerful potenti fe sal mia o tsatash no scrittura te cha haje semoni al dm i al kalmatia stabilita fe smawit l'inglese ile forever your word is established in the heavens għalix mux għal dejjem u kol sabbejta fuq l-art. Għax ġesu jgħidinna f'Mattew kapitlu 18, vers 18, 17 u 20, li fejn tnejn jew tlieta jaqblu fl-imkien fuq xi ħaġa li jitolbu jew jgħidu, issir ilhom minn missieri li huwa fi żmewi jisma' tal tagħhom, jisma' d-dikjarazzjoni tal-fidi tagħhom. Ġeremija kapitlu 1, vers 9 sa vers 12. Il-Ġeremija qalu, Ġeremija, jina poġġejt il-kelma tiegħek, kelma tiegħi fuq fommok. Issa, ir-releasja. U dik il-kelma li inti ħadd ir-releasja minn fuq fommok hija l-kelma tal-patt tiegħi. Jiena ħa nara li tiġi mwettqa. Eżajja kapitlu 55 vers 5. U sa vers sa vers 8 11. Fejn tgħidlek il-kelma li toħroġ minn fommi jgħid il-mulej, ma tirritornax lura vojta mingħajr ma twettaq dak li jiena nkun batta biex tagħmel. Eżaz aħwa, taf li huwa jina u inti li stabbilixxu l-patt tagħna fuq din id-dinja. Għaliex taħseb il-bniedem ma jistax isalva jekk l-ewwel ma jismax ix-xandir tal-Vanġelu. Rumani kapitlu 10 vers 14. Kif jistgħu jemnu jekk ma jismawx? Kif jistgħu jisimgħu jekk ħadd ma jxandrilhom? U kif jisgħu xandrulhom jekk ma jiġux mibgħuta. Evangelisti morru xandu l-Vanġelu fuq il-Facebook, fuq il-Twitter, fuq mezzi kollha tax-xandir. Jekk tmurri jekk għadek tmurri xogħol toħroġ, xandar il-Vanġelu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu issegwik fejja il-morda. Itlob fuq in-nies, itlob man-nies kett ixjaten fi Isem Jesu Kristu. Illum bħala bliedem mibgħut ġo dan il-pajjiż jiena, bdilt apostolika fuq ħajti, però qasi kieku m'għandek bżonn lili. Sewa għax batek tiġa Kristu. Bħala evangelista, ma da m'għandux jaqsam ma l-pastors, li ma m'għandux jaqsam ma nis li jaħdmu fi ħdan il-knisja, se titkellem f'mun lat evangelistiku. Mur u xandar il-Vanġelu. Mur u itlob ma l-morda. Iftaħ l-għajnejn tal-omja, iftaħ il-widnej tat-torox. Dawn kollha narawhom ġewwa l-komunità ta' River of Love. U daw rajthom jien anke jseħħu taħt idejja fit-toroq. Iva, mela, bis-serja da, mela. U għandna testimonjanzi sew fuq il-Facebook page tagħna u anka testimonjanzi fuq il-YouTube page tagħna. Mela, x'qal il-mulej? Poġġ il-patt tiegħi fuq fommok. Poġġ il-patt tiegħi fuq fommok. Jiġifieri bħal ma qal Mikaja tgħid xejn minn fommok
li ma tispax, ta tismax il-Alla jgħid. Alla qatt ma ħadd isma' jgħid, ix biża. Alla tisma' jgħid hekk. Ġesu Kristu xi darba tgħid, tgħid, tgħid da ħajaqbadni l-virus lili. Inti Ġesu tisma' jitkellem hekk. Il-mulej talaqni. Ma kieh. Kemm għandna ħasra Kristjani jitkellmu bħad dinja minflok jitkellmu bħas saltna u bħas sultan. Issisimgħu ħa nispiċċaw bdija. Ara xi jgħid is-salmist. Interessanti mhux ħadħol fiha di għax fiha revelazzjoni oħra. Da David kitiba. Da kitiba David. Ara xejn David. Tafu li Ġesu ma jissejjaħx Ġesu bin Abram, ma jissejjaħx Ġesu bin Elija, laqas jissejjaħ Ġesu bin Mose, ma jissejjaħ bin David. Taf li hemm raġuni di. Issa hemm raġuni ġenjoloġika, però hemm raġuni profetika. Ma kemm għaliex? Għax David, ara kif kien jitkellem David. Alleluja. Gloria lill-Mulej. Psalm 91 verse 1. Xettilkom il-mulej għal il-poplu, poġġu l-pattijaj fuq fomkom. In kristjan, in kattolku, in protestant, in evangeliku, in battist, in pentekostali, in ċint, suppost, jek tħobb il-Kristu tittimxi mal-kalma tiegħu u tittamela bħalma għallaku. Isma, vers 1. Da David jitkellem. Int li tgħix għal-ken tal-għoli, li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox, għajk li l-mulej! Ġifieri, għajk li l-mulej! Ġifieri inti tittejd xi ħaġa. Mhux jiena nitlob ta' fil-mulej ma' f'qalbi. Semgħan il-mulej b'għażej. Issa, iva, il-mulej semak. Imma inti mhux li l-mulej tikkonvinċi, inti għetti bil-klimek għet tistabilixxi fil-rem spirituali fuq din l-art is-saltna talla u s-saltna talla tiġi rilisjata mill-pat talla għandu messaġġi fuq għandaw morru għara fuq l-internet ma tatkellem fuq il-pat talla dak u għawet mill-iktar favoriti soġġetti tiegħi. Halleluja. Mela, int li tgħix għal-ken tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox għajk li l-mulej. Kemm kbira din il-muntanja mulej! Kemm diffiċli din is-sitwazzjoni! Imulej! Hekk toqgħod tgħidlu lill-mulej għalle. Minn flok toqgħod tgħid lill-mulej kemm kbira lill-muntanja, ibdejt lill-muntanja kemm hu kbir il-mulej tiegħek. Jekk minn flok toqgħod tgħid lill-mulej u dul ġieħ u din il-marda kemm kbira, ibdejt lil din il-marda marda, int m'inti xejn ħdej l-Alla tiegħi għax jiena nagħmar fil-kien ta' dak li jista' kollox. Da li huwa d-del tiegħi, jiena nammar fih. Nfakkarkom, jekk jiena nammar fi Kristu, jekk inti tammar fi Kristu, l-imma ma tista' tmiss il-Kristu. Għax qabel ma tmisslilek titmiss il-Kristu li inti tammar fih. Man, that's powerful. Go and chew that for about one year at least. Il-problema hija li ħafna minna ma namrux fi Kristu. We go in and we go out. We go in and we go out. Nidħlu noħorġu. Għadaqqa nħosni dajjet, u daqqa nħosni ħażin. Allura pers li ħafna nħobbu niklu l-ħass u nimxu bil-ħass, mela minn flok il-fidi tagħna hija ma titħarrikx, il-fidi tagħna titħarrek ma naqa' kull news li nisimgħu. Number one, x'bajtu tisimgħu bad news, iqa'. Qajn iddikjaraw flimkien wejn nirrilisjawha fuq pajjiżna, qajn nirrilisjaw sal 91 fuq Malta u għawdex kollu, fuq it-tfal ta' Malta u għawdex kollu, fuq il-Prim Ministru, fuq il-President, fuq dawk il-parlamentari kollha. Fuq il-mexxejja kollha reliġjużi, ejja nitolbu ħalli l-Malta wkoll kollha kemmi. Anke ħafna li morru l-qudiss għandhom bżonn jintaqgħu ma' Kristu għax kull ma għandhom kellhom imorru post imma ma Ġesu qatt ma ntaqgħu. U din diġà kellimkom fuqha, anke nies li jmorru jieħdu fellowships kristjanità, xorta ħafna minnhom għadhom ma ntaqgħux ma' Kristu għax kieku m'għadux jaksek u jikkontrollak u jiddominak vizzju. Mela inti kieku qed ma vera Kristu għandu jiddominak biċċa ħaxixa jew biċċa film. Jo, xi emozzjoni? Aħwa. Ftakar. Mhux ħa nitkellem fuq għadi. Jiena u inti suppost nisbħu lil Kristu dik mhix teorija da.
Dik vera. Rridu nkunu psa ħitna, qalbina, mimlija fidi, mimlija kuraġġ bħal Kristu. Rridu nimxu bil-imħabba u bil-ħnina u karitattivi bħal Kristu. Kristu xi kultant opera sew bħala ħaruf, imma xi kultant opera bħala għaljun. Ħafna joġbuh, ħafna joġobhom ġesu l-ħaruf, però ħafna ma għadhom ma ntaqgħux ma' Ġesu Kristu l-jum. Jiena ntqajt ma' t-tnejn, ma' Ġesu Kristu l-ħaruf u ma' Ġesu Kristu l-jum. Imma Ġesu Kristu l-jum ta' ġej, mhux Ġesu Kristu l-ħaruf fis-sema. Kemm fiha x'tomod, kemm qed titkellem il-mulej bħalissa, kemm qed tkellimna l-mulej bħalissa. Ħalleluja. Glorja l-mulej. Ejja niddikjaraw di fuqna. Ejja niddikjaraw nirrilisjaw di fuq pajjiżna. Ejja nirrilisjaw di fuq il-familji tagħna. Ejja nirrilisjaw di fuq uliedna. Ejja nirrilisjaw di fuq River of Love, il-familji kollha ta' River of Love. Il-membri l-uliet kollha ta' River of Love, għawċin, Maltin. Ħallelija, ejja nirrilisjaw di fuq Malta u Għawdex. Però ħanaj talba qabel għax il-mulejti qed tibbaġġi li dal-ħsieb. L-ewwel nindmu. Kulħadd jitlob miegħi. Mister Qaddis. Nindmu bħala Maltin u Għawċin. Fejn aħna ħadna for granted il-barkit li aħna tant gawdejna. Il-prosperità, il-paċi, tranquillità, il-libertà, il-xogħol, is-saħħa, il-pjaċiri, il-kuntentizza, il-privileġġi li aħna tant ħadnihom for granted il-fatt li sena morru shopping, nieklu, nilbsu, naraw teatru, li dan kollu bħalsa waqaf. U manna xej ħlief lilek. U grazzi tal-lu kellu jisir dan mulej. Għax aħna konna poplu aljenat. Għalhekk nitolbuk maħfra. U kisser mulej da kollu li inti ma żrajx pajjiżna aqilhom mill-eruq mulej. F'isem Ġesu Kristu. Aqla mill-eruq ta' dan il-pajjiż dak kollu li inti ma żrajx missier. Dan huwa l-poplu tiegħek mulej. Illum jiena bħala Gordon John Manxie. Mibgħu ta' poslu f'dan il-pajjiż. Naqla u daw kollha ħuti jaqblu miegħi fuq issa mulej. Dak kollu li ma żrax il-mulej f'Malta jinqala f'isem Ġesu Kristu. U llum pubblikament niddikjaraw, nikkonsagraw mill-Malta Għawdex lil Ġesu Kristu, lil ħadd iktar għax hu biss denju, lilu biss il-glorja, lilu biss il-tifħir, lilu biss u lil ħadd iktar. U l-ewwel u l-uniku m'hemmx ieħor għajru u m'hemmx ieħor waraħ. Ħalleluja. U llum mulej qaddis wara li nindmu anke minn nubittana personali, anke minn supervja reliġjuża, mulej nindmu. Nisi qaddis ġib mulej indima ġenwina fil-mexxejja kollha tiegħek, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evanġeliċi, Pentekostali, ġib indima mulej. Għatina qalb ta' ndima ġenwina mulej. Fissem Ġesu Kristu. U witfa' fuqna l-ispirtu tal-biża' tal-Alla. Mulej qaddis. Inti se jaħtina biex inkunu bħalek mulej. U inti ġej bħala l-jum, mhux bħala ħaruf. U inti mulej ħad iltaqa' mal-Orisa tiegħek li għandha tkun bħal il-jum ieħor bħalek missier. Irċievi glorja u llum, illum mulej qaddis. U kulħadd flimkien iddikjaraw Psalm 91. U ngħiduh. Aħna li nejxu fil-kant tal-oli, aħna li namru għaddel ta' dak li jista' kollox, aħna nejdu lill-mulej. Kentana u qawwa tagħna int, Alla tagħna aħna fik nittawgħu mulej. Għax int teħlisna mix-xibka tan-nassab u mill-mard tal-mewt. Bir-rix tiegħek tatina u taħt ġben ħajk niskennu. Għax tarka u kurrazza hi l-fedeltà tiegħek. Ma nibżawx mill-biża' tal-lejl. Anqas mill-vleġġa li tittajjar binar. Minn pesta li tixteret fid-dlam jew minn marda, smajtu għadi, minn marda li tġib herba f'nofsinhar. El-fruħ jaqgħu ma' ġenbna u 10,000 fuq le minna. Imma lejna id-deni ma jersaqx. Lejna id-deni ma jersaqx. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħek. Int dan, aħna dan narawh biss b'għajnejna u naraw ikhlas li ħdusina. Għax aħna għandna lilek mulej il-kent tagħna. Għamilna l-oli l-amara tagħna
u ebda deni ma i gjilna, ebda ksara, ebda marda, ebda virus, ma tersa lejndarna, ash lanjë li tijak, inti të batilna, u i harsuna fitri adna kolla. Fu idejk, mulej, jerfauna, fu idejo mulej, jerfauna, li ahna ma nakhtush, ma shi gjebla rizlejna, u fu li ljunu li fa, ahna nimshu, u fekta ljunu, srip ahna nirfsu. La tħabbeb miaj, la tħabbu miaj, jajt il-mulej, jalla il-mulej, verament. Dan ovvjament alla għalu fuq David. Jina nemmen li jalla dan jajdu fuqi. Jina nemmen li jalla dan jajdu fuq ħafna minnkom. Mala jalla jajdu fuq Malta għawdex kollu. La tħabbu miaj, jina neħlisom. La huma għarfu ismi, jina nħarisom. U ma jsejħuli, u jina nħiġibom. Nkun magħhom fid-dwejjaq tagħhom. U neħlisom u nerfalom ġiħom. Bomor twil nimlihom u nurjom il-salvazzjoni tijaj. Jekk inti l-lum, wara dal messaġġ, tixtieq verament tibda relazzjoni ħajja ma' Kristu. Għall-ewwel darba, nixtieq inkoraġġik, ibgħad għal dan il-fuljett u nibgħatulek f'xejn, ibgħat ismek kull jom u kull indirizz tiegħek, tista' tibgħat il-messaġġ private. Nibgħatulek f'xejn. Però llum huwa l-jum tad-deċiżjoni tiegħek. Qegħdi talba warajja. Temmen Ġesu Kristu li huwa l-ibn tal-ħaj verament. Temmen li huwa s-sit tal-ħolqien kollu. U llum inti tixtieq tagħmlu s-sit tiegħek il-mulej tiegħek il-boss ta' ħajtek. Temmen li Ġesu Kristu reġa' ġej. Temmen li Ġesu Kristu biss jista' jsalvek għalhekk ruħek l-ebda reliġjon, l-ebda knisja, l-ebda isqof, l-ebda papa, l-ebda qaddis, l-ebda pastor, l-ebda apostol, l-ebda profeta, ħlief Ġesu biss, salvatur wieħed, dan temmnu int. Jekk kiva inti llum lest u s-salvazzjoni tagħha waslet fid-dar tiegħek. Qegħdi talba warajja llum minn qalbek jgħidu missi qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek. Illum inti kellimtni. U llum jiena mulej nindem u ndur b'ħajti kollha lejk mulej. Illum naraf mulej qaddis li inti biss is-sej tiegħi u l-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Illum naraf mulej li għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Għax permess tiegħek biss jiena nista' nsalva, salvani. Ejja f'qalbi. Poġġi fuq tron ta' ħajti u mullu mill-quddiem. Użani għall-glorja tiegħek. Imlini bl-Ispirtu Santu u għatini kuraġġ mulej. Grazzi mulej li Psalm 91 jaħdem fuq ħajti. Illum jiena ta' Ġesu Kristu niġħad lid-demonju u x-xitan u b'qalbi kollha u b'ħajti kollha ndur lejk mulej. Illum niddikjara li l-passat għadda u llum jibda ħajja ġdida fi Kristu. Illum jien ta' Ġesu. Nubbiti maħfura. Illum jiena mwiet minn ġdid. Ismi ġi miktub fi ktieb tal-ħajja għall-glorja tiegħek missier. Minn qalbi ngħidlek grazzi fi isem Ġesu Kristu.